Kathleen hija l-50 miljun passiġġier li l-kumpanija tal-karozzi tal-linja waslet matul din is-sena. Jena tat sorpriża ftit wara li telet fuq tal-linja fil-venda tal-Belt fit-triq lejn id-dar fuq ir-rotta 73 lejn iż-Żurrieq. Kathleen qalet li tirkeb il-karozza tal-linja kuljum biex tivvjaġġa minn post tal-ieħor u sostniet li kull ma jmur is-servizz qed jitjieb. Vizz mhux ħażin. Xi kultant idumu naqra ma jiġu ma imħabba traffic speċjalment meta kien hemm it-toroq magħluqin, kienu din jirranġew ma on the whole naħseb servizz improvja. Il-General Manager tal-kumpanija Konrad Pule qal li 50 miljun passiġġier f'sena hija kisba importanti u esprima s-sodisfazzjon tiegħu li laħqu dawn ir-riżultati pożittivi. Fil-fatt din is-sena mmarkat rekord ieħor għat-trasport pubbliku f'Malta. Il-patronaġġ mistenni jilħaq 52 miljun sal-aħħar tas-sena. Dan ifisser li mill-ewwel sena tal-operat fl-2015 il-passiġġieri żdiedu bi 30%. Fl-aħħar 4 snin żidna madwar 15 miljun passiġġier, jiġifieri minn 37 passiġġier ħaqna dis-sena naħseb ħaneċċedu il-52 miljun passiġġier. Din hija żieda ta' aktar minn 35%, ġifieri xi ħaġa li għandna nkunu kburin ħafna minnha. B'reazzjoni għal din il-kisba l-Ministru tat-Trasporti Ian Borg qal li s-servizz tat-trasport pubbliku huwa mezz importanti li jista' jgħin biex tonqos il-konġestjoni tat-traffiku. U għalhekk il-Gvern estenda s-servizz b'xejn tal-karozzi tal-linja lil eluf ta' żgħażagħ ta' bejn l-14 u l-20 sena b'investiment sostanzjali.